L-odwa tajba, mhux is-soltu tarawni naturalment hawnhekk, però stednuni biex nintervista lill-Prim Ministru Robert Abela u jiena lqajt l-istedina. Naturalment infakkarkom li dan il-programm qiegħed ukoll jiġi trasmess kemm fuq One TV kif ukoll fuq One Radio u anke fuq Facebook Live tal-Partit Laburista. Prim Ministru l-odwa tajba, kif inti? L-odwa tajba, Andrew, insellimlek, ninsab tajjeb. Dal-għodu għont kwieni nipprepara l-programm, nistudja, nkompli naġġorna ruħi mal-affarijiet kurrenti li qegħdin jiġru fil-pajjiż ma qabel xejn l-isbaħ aħbar li qrajt. Il-bieraħ flaxija rġajt qrajta dal-għodu ta' Hailey Buġejja li fid-debut tagħha fis-serja A femminili rnexxielha tiskorja żewġ gols verament kburi biha dal-għodu awgurajtilha diġà ħadd pjaċir weġbitni issa bagħtilha messaġġ weġbitni lura verament kburi biż-żgħażagħ tagħna bit-talent Malti. Ekku, kollhom l-opportunità m'għandix dubju li jisfruttaw. Prim Ministru, il-COVID-19. Central Bank qed tipprevedi li l-ekonomija ħadd tiġkien kważi b'7%, 6.6%, il-unions qed juru l-preokkupazzjoni, naturalment il-negozjanti, whatever, kulħadd qed jibda jħoss ċerta diffikultà. Sa il-pajjiż minn fejn iġib ir-riżorsi u minn fejn se jibqa' jġib ir-riżorsi. Ġifieri aħna ekonomikament qed nirriskjaw li nitlu ġol ħajt, hemm riski. Assolutament le, dan il-moment illi id-dinja d-dejja minnu moment bla preċedent qed juri ir-reżiljenza tal-ekonomija tagħna. Kemm fuq kollox konna bil-aqal illi tul is-snin dejjem ħsibna għal dik il-ġurnata li fiha l-affarijiet setgħu marru ħażin. Għandi ġibt waqt li konti qed naqra dal-għodu rajt ukoll li tbassir fost oħrajn, antiċipajt li se tagħmilli din id-domanda li hija tematika u qamet fil-jiem li għaddew. Fatti, l-ispiża u n-nefqa li ġeneraw il-vouchers, miżura ewlenija fl-aħħar pakket finanzjarju li nedejna dwar il-COVID-19 kienet daqs dik li ġeneraw 40,000 turist f'Awwissu tas-sena li għaddiet. Pajjiżi oħrajn bil-qatt aħna bil-qatt nieżel għas-sitt ġimgħa konsekuttiva irnexxielna nerġgħu nirreġistraw tnaqqis fil-qatt tagħna f'mument ta' pandemija. Met neħdu minn ġewwa. Il-pajjiż ħanasal għaliha, il-pajjiż blanqas rata ta' qatt fiż-żona euro. Teħu minn ġewwa qed ninvestu fil-ħaddiema tagħna, fl-impjiegi tal-ħaddiema tagħna, fin-negozji tagħna. Għalhekk taħseb għall-ġurnata meta l-affarijiet jistgħu jkunu għar kif ġara biex inti jkollok fiex tinvesti fil-ħaddiema tiegħek. Mindu bdiet il-pandemija, interessanti din l-istatistika, t-tifdil fil-banek tal-familji tagħna żdied b'565 miljun euro żdied it-tifdil bejn tmiem ta' frar sa tmiem ta' Lulju ta' din is-sena. Nagħmel ftit referenza għar-reċessjoni tal-2009 taħt l-amministrazzjoni preċedenti. Id-depożiti tal-familji tagħna hemmhekk naqsu b'104 miljuni. Naqsu. Aħna żdiedu b'565 miljun. Minkejja tnaqqis fil-ġid nazzjonali, iva kien hemm it-tnaqqis fil-ġid nazzjonali, kumparat mal-ewwel nofs tal-2019, id-dħul tal-ħaddiema tagħna kien 165 miljun ola. X'qal it-tbassir tal-Bank Ċentrali? Waqt li kien hemm tnaqqis, veru li kien hemm tnaqqis fl-attività ekonomika, fit-tieni kwart tas-sena din kienet expected u ġrat madwar id-dinja kollha. Fit-tielet kwart hemm sinjali ta' stabilizzazzjoni diġà. Tbassir dawn jiġi għad-domanda tiegħek għall-2021 għas-sena d-dieħla l-ekonomija se tikber b'6.1% u dan se jagħmel tajjeb għat-tnaqqis ta' din is-sena. L-andament ekonomiku f'pajjiżna aħjar minn ta' pajjiżi oħrajn fiż-żona euro. L-ekonomija Maltija, il-kruċjali, il-pedament ta' kollox, il-pedament għal saħħa aħjar, għal futur aħjar, għal familji tagħna. Se tingħata spinta qawwija bil-miżuri li għamilna li jollew il-ġid nazzjonali b'3%. B'3% l-ġid nazzjonali. Dawn il-miżuri naqsu l-impatt ekonomiku tal-COVID madwar terz, mhix ċajta, meta qed naraw l-impatt li kellu dak it-tielet prinċipalment it-tielet financial package anka ta' qablu wkoll naqqas l-impatt b'terz. L-impatt fuq is-suq tax-xogħol limitat għaliex għax qed niffukaw anka bil-weight supplement, nassumi li segwejt it-tħabbira li għamilt qudiem il-Kamra tal-Kummerċ din il-ġimgħa li se nestendu il-weight supplement sa tmiem Ottubru fil-format li hu. Maċ li se nestenduh bis sa tmiem ta' Ottubru, sa tmiem ta' Ottubru fil-format li hu. U mbagħad fil-budget inħabbru reviżjonijiet oħrajn għal din l-iskema. Il-miżuri jiffukaw fuq li nippreservaw l-impjiegi, li nippreservaw in-negozji tagħna. F'Ġunju f'Ġunju ta' din is-sena pajjiżna l-ewwel darba kellu lanqas rata ta' qatt fiż-żona euro. Ħaddiema tagħna se jiffaċċjaw rata ta' inflazzjoni inqas minn snin ta' qabel li jfisser li l-purchasing power tagħhom se jkun iżjed. Ir-rata tal-qatt u tal-inflazzjoni interessanti ħafna din. Anqas
minn qabel l-2013, jiġifieri f'mument ta' pandemija dan il-gvern imexxi l-pajjiż aqwa minn dak li kienet tmexxi amministrazzjoni preċedenti meta ma kellix pandemija, suppost fl-aqwa żmien tagħha. L-għajnuna se twassal għal deficit vera kif għadt inti ikbar, iżda il-qagħda tibda titjib mis-sena d-dieħla. U l-pis tad-dejn nazzjonali se nżommuh sew taħt is-60%. Inħarsu lejn qed jiġri f'pajjiżi oħrajn, inħarsu lejn qed jirnexxielna nagħmlu f'pajjiżna ħanibqgħu taħt is-60% tal-ġid nazzjonali bħala dejn u għal daqstant għal dik id-domanda relevanti ħafna li għamilt int ivanna tweġibiet kollha u nibqa' nwassal dal-messaġġ ta' pożittività u kuraġġ lin-negozji tagħna u lill-familji tagħna. Joseph Muscat, f'daw l-aħħar nissemma fuq inkjesti u daqqa jisemma f'kompilazzjonijiet u investigazzjoni u l-wind farms u fil-ġbir tal-kompilazzjoni ta' Defni Karwana Galizja u jitsemma l-ħin kollu. Ma taħsibx li kif għamiltu lil Conrad Muscat, id-deputat Joseph Muscat għandu issa jintalab iwarrab għaliex huwa liability fuq livell politiku, mhux fuq livell kriminali, dik wieħed irid jara. Imma hemm il-livell politiku li wieħed irid jindirizza. Conrad mhux Conrad Muscat. Conrad Muscat, sorry. Għax kelli ħabib tiegħi l-iskola Conrad Muscat, dejjem nitħallsu. Conrad Mizzi, iva, żgur, Conrad Mizzi u l-Conrad Mizzi għattulu isma' għamilt mossa ibsa ħafna fil-bidu kważi ta' tmexxija tiegħek. Andrew. Fuq livell politiku. Mhux waħda biss għamel diversi. Le, żgur, le ma fuq din. Joseph Muscat, f'kelma oħra, għandu jitwarab ħalli ma jkunx liability. Jew hemm il-ħbiberija tagħkom bejnietkom, li ma importax hemm billi ħbieb, ma l-ħbiberija ta' iġġibek ftit diffikultà biex tagħmel deċiżjoni. Il-ħbiberija kienet hemm bil-qies ma' Conrad Mizzi, kienet hemmhekk ukoll bil-qies ukoll ma' Chris Cardona u ma' kull min ħadd deċiżjonijiet fil-konfront tiegħu. Fil-mument li tkun meħtieġa li tittieħed deċiżjoni jiena ma niddejjaq qatt li noħodha, kien hemm deċiżjonijiet diffiċli ħafna kif jaf kulħadd li ttieħdu fil-waqt opportun. Joseph Muscat vera semma riċentement, issemma wkoll f'dawn l-aħħar 7 snin ħalli nkunu għadna kollox ukoll għal ġid kbir illi jagħmel f'pajjiżna. U tajjeb illi ma ninsewix il-ġid kbir li jagħmel f'pajjiżna. Tajjeb ukoll li nkunu analitiċi fil-mod kif naraw l-affarijiet. Jiena segwejt dak illi ħareġ pubblikament għalfejn kien jikkonċerna lil Dr. Muscat, dak li naf jien mill-pubbliku għaliex jiena ma mmurx nistaqsi lill-pulizija x'qed tagħmel f'xogħla ma dik id-distinzjoni diġà tidher b'mod ċar illi l-istituzzjonijiet fosthom dawk taż-żamma tal-ordni jagħmlu xogħolhom, il-politiku jagħmlu xogħolhom u wieħed ma jidħolx f'saqajn ieħor. Għalhekk hemm kummissarju tal-pulizija li llum verament qiegħed juri xi fisser u kemm huwa ta' stoffa u kemm kienet taqlija id-deċiżjoni li ħadna minkejja l-ħafna kritika nfakkar. Kemm kellna kritika li se jkollna kummissarju tal-pulizija pupazz biex jagħti naħseb l-azzjonijiet tiegħu ftit qegħdin juru x'verament bniedem ta' stoffa. U għaldaqstant ħaniġi lura għad-domanda tiegħek. Jekk ikun il-waqt li jittieħdu deċiżjonijiet li jkunu jikkonċernaw lil Joseph Muscat, lil kwalunkwe persuna oħra, jien ma nħares lejlu ċuħ. L-ewwel qed inħares lej dak li huwa taġid għall-pajjiż, nibda minn hemmhekk, dak li hu taġid għall-pajjiż u kwalunkwe deċiżjoni li tkun taġid għall-pajjiż neħodha. It-tieni wkoll għandi obbligu bħala mexxej tal-Partit Laburista li nippreserva l-aqwa interessi tal-Partit Laburista, l-interessi tal-Gvern, l-interessi tal-Kabinett. U kien għalhekk illi sa minn Diċembru li għadda meta bdiet it-tellieqa tmexxija ta' mexxej ġdid tal-Partit Laburista u l-eventwali Prim Ministru, dakinhar qatt attent li ma nagħmel pattijiet ma' ħadd, ftehim ma' ħadd biex kwalunkwe deċiżjoni li setet kienet meħtieġa u kont naf li kien se jkun hemm numru ta' deċiżjonijiet li huma ibsin, stajt noħodha kif fil-fatt tagħmel sista bl-akbar liberalità mingħajr xkiel u mingħajr piżijiet illi jxeklu. Inkwitanja dak huwa fl-uffiċċju tal-Prim Ministru kien hemm linked nies li sta jkunu involuti fil-qtil ta' ġurnalista. Jiena għalija dak huwa biżżejjed fuq livell politiku, mhux kriminali, kriminali rridu naraw, fuq livell politiku. Imma mid-bniedem mitfehma. Tiddeċidi, ħanibdew minn hemmhekk. L-ewwel Joseph Muscat m'għandu ebda kariga fil-gvern u ebda kariga eżekuttiva minkejja li jingħad li hu konsulenti għaj laqgħat kien waqqas huwa. Membru parlamentari. Huwa membru parlamentari fil-grupp Laburista kif elett mill-poplu. Il-link meta tgħid li hemm link tispjegahma għaliex jekk inti għaliex ġejt mitlub tattendi fil-kwartieri ġenerali tal-Pulizija ifisser illi implikat
noqogħdu attenti xi ngħidu. Mhux qed ngħidlek li la li hu u laqqas li mhuwiex, għaliex jien fil-mertu tal-każ inħalli f'idejn il-pulizija tagħna biex tagħmel l-investigazzjonijiet tagħha li nista' nassigura l kulħadd huwa li l-gvern mhux se jindaħal la fil-ħidma tal-qrati, prinċipalment fil-ħidma tal-qrati, żgur mhux se jindaħal, la fil-ħidma tal-inkjesti maġisterjali fil-ħidma tal-maġistrati inkwerenti, la fil-ħidma tal-pulizija, la fil-ħidma tal-FIU. U gvern li ma jħares lejn uċuħ. Il-ġustizzja ssir b'mod indiskriminat ma' kulħadd. M'hemmx uċuħ. A proposito tal-Komissarju tal-Pulizija naqbel miegħek, huwa naħseb jiena hija fil-opinjoni tiegħi hija għażla tajba u ġarajna r-riżultati fuq diversi atti ta' kriminalità li ħadem fuqhom is-Sur Gafan selimlu minn hawnhekk issa. Kiċ Kembri, ieħor jissemma dajsu għasfur tal-bejt, jiġri l-ewwel hemm, jissemma kważi illum raġa fil-headlines. Imma damma, meta se jitressa da, in-nies qed issaqsi li Prim Ministru u naf li jsaqsu ilek għax ma ta' meta se jitressa? Jew dana bħal issa qed ninsemmu la safar bħal papri se jkollu r-rix, jkollu x'jaqam minn fuq. Ġifieri dan taħseb li se jitressa għal xi ħaġa jew ta' frejma, għax fil-każ qed nifrejmjaw dal kollox. Either or. Il-problema li għandek il-Robert Abela u d-diemek, konsellilek Robert Gafa, u mux l-Angelo Gafa. U d-domandi li qed tagħmel huma domandi pertinenti, imma millhom lil min huwa kompetenti biex iweġibhom. Lill-Kummissarju tal-Pulizija u għalhekk introduċejna dan il-kunċett, introduċeħ il-Kummissarju tal-Pulizija tal-Media Conferences l-ewwel darba. Illi Kummissarju tal-Pulizija ma ngħidx l-ewwel darba, ma kienet ilha mistennija wkoll. Li Kummissarju tal-Pulizija jirrinfaċċja lill-medja u jwieġeb għad-domandi kollha tagħhom. U għalhekk tinżamm distinzjoni netta importanti li issa intom ukoll iżommu din id-distinzjoni. Domandi li jrid iweġibhom il-Kummissarju tal-Pulizija ma staqsihomx lill-Prim Ministru għax il-Prim Ministru mhuwiex investigatur u prosekutur f'dan il-pajjiż, alla ħares dik il-linja demarkatorja tittappal. Għax inkella jiġi ikollok il-Prim Ministru li jkollu seta' fuq l-istituzzjonijiet kollha tal-pajjiż u dik xi ħaġa li aħna mxejna bil-kontra. Anka fit-tibdil kostituzzjonali li għamilna jien irħejt minn idejja s-setat. Dak is-setat li ħadd ieħor fl-amministrazzjonijiet preċedenti rridhom għalih bħala Prim Ministru għandu setat u kellu setat wiesa l-Prim Ministru, jien erħejthom. Ħatra tal-President jien naraw kif irriformajnija l-ħatra tal-Prim Imħallef, il-ħatra tal-Kummissarju tal-Pulizija nnifsu with a public call, mbagħad il-Kummissjoni dwar is-Servizz Pubbliku, grilling quddiem il-Kumitat Parlamentari dawn huma il-bidliet enormi li għamilna f'pajjiżna, bidliet li verament juru kemm aħna gvern konvint fit-trasparenza u fil-kontabilità, jiena verament nemmen fis-saltna ta' dritt, ma bdejtx nemmen f'jannar li għaddem mint sa minn meta gradwajt bħala avukat fl-2003. U meta bdejt il-kors universitarju snin qabel. M'għandix dubju li però id-dejqek din jiena li xi ħadd li kien frwol politiku għalhekk qed ngħid, ġifieri għalhekk qed nagħmel din ġifieri kien frol politiku ħafna, kien fil-poter, kien viċin tal-poter, inti kont konsulent tal-Prim Ministru ta' dakinhar, ġifieri naħseb jiena kont b'xi mod jew ieħor qrib tiegħu wkoll nimmaġina jien taħbad spalla ma spalla żgur miegħu. Ġifieri u dan hemm dal-allegazzjonijiet kollha ġab il-meld dawn fil-Partit Laburista f'Novembru u dan għadu jitlef il-mobile alla ma nafx ġifieri. Dwar il-mobile diġà kummentajt li ma nemminx il-verżjoni tiegħu. Skont x'qed temmen meta tgħid li kont qrib, jiena kont mistieden biex nattendi fil-kabinet, ma kontx membru tal-kabinet qabel Jannar, imma kont konsulent tal-Prim Ministru hemmhekk li kont naħbad ma' Kiċ Kembri. Il-pożizzjoni tiegħi diġà għamilta meta kien hemm kummenti li jien għaddejt fil-konfront tiegħu fih dan grupp parlamentari u fih dan il-kabinet famuż ta' bil-lejl dak li dam sassija bikrin ta' filgħodu. Għadthom minkejja li kont biss membru parlamentari u teknikament ta' skont membru tal-kabinet, il-pożizzjoni tiegħi dejjem għamilta ċara u ma bżajtx ngħid dak li nemmen fih, għamilt ħadd pożizzjoni ċara u ġiet li rapportata fil-medja. Dak li nista' ngħidlek li fil-mument fejn jien kelli riservi esprimejthom u tkellimt. Il-ħabs. Ma nix bżonn narġgħu il-ħabs neħħiet id-droga kemm jien għandi ftit riservi wkoll. Ma neħħiet il-maġġoranza tad-droga tajjeb, saru arranġamenti f'ċerta binijiet għandhom l-uniformijiet isbaħ il-gwardjani, eċetera, l-uffiċjali tal-ħabs, eċetera. Però għadha tintuża reklużjoni meta mhix preskritta mill-liġi kriminali, id-diviżjoni 6 jien rajt bajni laqqas tajba l-annimali, żgur mhux għall-annimali li għandi u laqqas naħseb l-ebda annimali ieħor. Il-ħabs huwa sovrappopolat, speċjalment f'ċerta ċerel, is-sezzjoni tal-forensika hemm diżastru, l-użu tas-siġġu tal-intimidazzjoni, priġunieri barranin li allegatament qed jinħasslu bil-hose pipe, social distancing fil-visti laqqas qed jinżamm. Orraj daw priġunieri.
imma daw għandikun kultant ninsew li nies, ġifieri ma tixtieqx tara Prim Ministru, ġifieri ma rridx impoġġi klim, ma tixtieqx tara illi dal-impierek istituzzjoni tant hija importanti għal pajjiżna tiffunzjona b'mod aktar dinjituż. U fejn id-drittijiet fondamentali tal-bniedem jiġu salvagwardati għax għandi dubju fuq hemm ukoll jien. Minn Diċembru sal-lum żort il-faċilità korrettiva ta' Kordin darbtejn. U ma nistax ngħid li esperjenza dak li qed tgħid inti ma nistax naqbel miegħek. Qed ngħid li kollox perfett, assolutament le. Però ejja naraw ftit minn fejn tlaqna wkoll niftakar esperjenza ta' familja li ltqajt magħha fħal qormi illi rrakkuntat li kif kienu jmorru jħabtu għandha nies li ma tafhom fuq il-bib tad-dar. Għandha relativ tagħha illi qiegħed fil-faċilità korrettiva ta' Kordin jitolbuha €200 f'200 għad-droga sintetika. Dak il-fenomenu llum m'għadux jeżisti. Punt ta' tluq mela l-problema, il-pjaga, l-ikbar pjaga li qatt kellna fil-ħabs li kulħadd kien qata' qalbu li xi darba nsolvuha. Illum mhux ħanejt eliminata kompletament imma kważi. Għandi fiduċja sħiħa fil-Kurunell Alex Dalli u fil-bqija tat-tim tiegħu għamel riforma u għadha għaddejja riforma bażata fuq il-kunċett tad-dixxiplina, naqbel ħafna miegħu ġieli jiġi kritikat li hemm wisq dixxiplina imma ngħidx li hemm wisq dixxiplina. Imma id-dixxiplina hija kruċjali f'istituzzjoni korrettiva, nifhem ukoll li rridu nżommu bilanċ bejn l-iskop tal-pjena. L-ewwel nett m'hemmx dubju li l-kundizzjonijiet għandhom dejjem ikunu l-aqwa. Fis-sens li jridu minkejja li inti qiegħed tiskonta pjena ta' priġunerija, xorta għandek id-dritt għal kondizzjonijiet li huma dinjitużi. Però tajjeb illi ngħid ukoll meta jiena mort fil-ħabs u rajt bajnejja l-kondizzjonijiet. Hemm kondizzjonijiet li huma tajbin sew hemm minn dafa l-istejt tal-upkeep tal-binja huwa wieħed tajjeb u anke il-priġunieri tinduna illi hemm ċertu sens li jifhmu li qed jiskontaw pjena, hemm ukoll ċertu sens ta' rispett lejn l-awtoritajiet. Dak is-sens ta' rispett li kien ħarab jiddispjaċini ngħid li fis-snin ta' qabel kellek sitwazzjoni fejn is-sudizzjoni minn priġunier lejn uffiċjal tal-faċilità korrettiva kienet spiċċat jew minn hekk. Illum dik l-importanza li inti min qed jiskonta l-pjena juri sens ta' rispett lejn l-uffiċjali. Dik reġa' ġiet ripristinata, dik żvilupp importanti ħafna. Issa jekk tgħid li l-iskop tal-pjena fl-aħħar mill-aħħar kollox jidur li għandu jkun hemm kondizzjonijiet tajba indiskutibbli. L-iskop tal-pjena, il-parti tad-deterrent li inti tiskonta pjena il-punishment side. Skontajt pjena u dik se tiddiswadik milli toħroġ mill-faċilità u terġa' twettaq reat għax taf li titħallas għalih. Imma mbagħad għandek l-aspett riformattiv ukoll. U nemmen li hemmhekk l-enfasi jien mhux se nitlaq mill-punt ta' tluq li ngħid m'għandi bżonn ħabs. Iva min jagħmel reati irid iħallas skont ma tgħid il-liġi jekk jaħlas ta' multa, jekk jaħlas ta' jekk hija bil-sentenza ta' priġunerija, jekk hija b'conditional discharge, skont ma timponi l-qorti wieħed irid iħallas għall-emil tiegħu. Inkella jkollna soċjetà li titmexxa bil-liġi tal-ġungla. Jekk ma jkollokx id-deterrent tal-pjena, kulħadd jagħmel li jrid. Kulħadd jagħmel li jrid u niġu f'sitwazzjoni ta' anarkija. Mela, mal-punt ta' tluq jien naqbel li għandu jkun hemm faċilità korrettiva li għandu jkollha kondizzjonijiet umanitarji, il-pjena għandha sservi l-iskop ta' deterrent, imma mhux retributtiv, mhux it-tpattija. Imma mbagħad jidħol l-iskop riformatorju tal-pjena li inti waqt li qiegħed fil-faċilità korrettiva qed tirriforma lilek innifsek biex meta inti terġa' tiġi reintegrat fis-soċjetà ma terġax tagħmel l-iżball li tkun għamilt. U naħseb dak huwa punt li huwa kruċjali li qegħdin nagħmluh bil-fatt li min qed jiskonta sentenzi ta' priġunerija jista' jmur hemm jista' jmur università, mhix il-għeluq biss ir-reklużjoni kif għadt inti imma wkoll hemm li inti l-bniedem qed tagħtih l-opportunità li jirriforma lilu nnifsu. Jien dejjem nemmen li kulħadd ħaqqu t-tieni ċans fil-ħajja. U jekk mhux se nitilqu minn dak il-punt li kulħadd ħaqqu t-tieni ċans, imma ma ninsewx il-vittmi laqqas. Min kien vittma ta' reat irid ukoll jara illi saret sens ta' ġustizzja miegħu ma jistax ikollok inti vittma jinnaf ta' reat sesswali u ma jiġri xejn. Jew jeħelb sentenza ħafifa. Kellna sens ta' diżappunt nifhem fl-aħħar jiem ukoll ta' rati li jagħtu ħelsien mill-arrest meta mhuwiex meritat li jkun hemm ħelsien mill-arrest jew fi stadju bikri, jew pieni li huma ħfief iżejjed u għalhekk daw il-punti kollha. Ejjem punt għand diskussjoni interessanti nieħu pjaċir anke bħala avukat niddiskutih. Il-priġunieri huma vittmi wkoll. Huma vittmi fejn is-sistema f'xi mod jew at some stage inti ħdimt ukoll ma nafx ħdimx fil-kriminal ngħidlek il-verità ma ħdimt fil-kriminal, ġifieri taf li min ikun wasal biex jagħmel reat għandek ċank kbira tagħhom li jkunu wkoll. Ma nafx ħadex. Ma nixtieq wieġbek fuq dan il-punt. Għandek priġunieri. Ma jfissirx jibqgħu barra ta' irdu jħallsu dan. Għandek priġunieri, ma tistax tagħmel blanket statement, għandek priġunieri li huma vittmi huma nfushom. Fosthom insemmi min qiegħed inkarċerat minħabba
reati ta' prostituzzjoni. Dawk huma vittmi naqbel miegħek. Hemm għandek ukoll oħrajn illi wettqu financial crime li huwa serju ma kellhomx diffikultajiet f'ħajjithom imma jridu jsiru sinjuri millum għal jew miljonarji millum għal ma kunux kuntenti jkunu sinjuri żgħar. Dak ma ngħidilhomx li huma vittmi, dak ngħid li hija s-soċjetà li hija vittma tagħhom. Għandek ukoll oħrajn illi huma qegħdin il-ħabs għax ma batux il-vet return tagħhom. Forsi hemmhekk qed nagħmlu ma naħsibx li min ifhimni li qed nara żgur huwa li donnu l-awtoritajiet investigattivi tagħna mal-ċittadin ta' triq jimxu mod. U ma min għandu forsi naqra aktar saħħa fis-soċjetà tagħna inkluż fil-isfera politika jimxu ftit differenti minn dak li qed naqra dal-għodu. Ekku. Mela, natu il-ċans, il-second chance. Fejtlu il-taħriġ jidher minn xi 780 preġunier, whatever, hemm xi 80 li qed jieħdu l-kors, jiġifieri mhux li hemm xi bagatell. U ma nafx daħlekx il-kurunell, direttur, CEO għax jissemma għandu titli differenti. F'wards, f'sitt diviżjonijiet bħall-4, l-5, s-6 l-forensika, ma nafx inħabba sigurtà daħlekx f'dawn il-ward, għax hemmhekk hemm il-problemi ta' ġene, ta' sovra popolazzjoni, toilets u ammetta wkoll f'intervisti li jagħmlu toilet ġol barmil, ġifieri ma nafx dawrek x'kullhom kien minħabba forsi fejn hemm lok ta' upgrade fil-faċilitajiet sanitarji fl-indafa. M'hemmx dubju li għandu jsir. Ġifieri dak huma affarijiet li qased niddiskutu dwarhom, benfatt. L-immigrazzjoni. Liema argument politiku, imma liema argument politiku jista' jiġġustifika li għandna tanker il-Mars Kretjen fl-ibħra tagħna madwar 30 persuna bord, issa ħareġ anke filmat mill-kaptan. 27. Kważi 27. U aħna Malta, kattolika u karitatevoli u ġustizzja soċjali, ma nagħtuhomx refuġju. Sa laqqas fuq cruise liner ma tagħmlhom 30 ġurnata, aħseb wara u tibqa' f'sensik, aħseb wara fuq vapur. Ġifieri, għalfejn għandna naqgħu aħna bħala pajjiż, mhux qed ngħid li ma nitkellem, imma għalfejn għandna naqgħu aħna bħala pajjiż fil-lixka politika barbara li qed jużaw anke li hu. Illi l-benesseri tal-individwu tiġi sekondarja għall-arm wrestling li qed nagħmlu mill-aspett politiku. Ġifieri mill-aspett politiku nistantik 10 lode. Imma dawn nies qegħdin 30 ġurnata fuq tanker. I mean, laqas li kieku kienu in-naħa l-oħra tal-Awstralja wkoll misna morna l-jom, aħseb wara qegħdin bibuad magħna. Nara strambale bħala Malti bħali tagħmel din it-tip ta' domanda. U li ma tagħmilx il-Gvern Danis. Illi daw persuni illi kienu meta ġew salvati fl-SAR Tunezin. Il-kaptan għal raġunijiet tiegħu iddeċieda illi ma jibqax għaddej lej il-port tad-destinazzjoni tiegħu, ma kienx Malta l-port tad-destinazzjoni, irrid jerfaħħu dik ir-responsabilità. Irrid jerfaħħa fuq kollox il-Gvern Danis, dan hija dawwa bastiment li huwa Danish flagged, l-huwa Danish flagged, responsabilità tal-Gvern Danis. Għal daqstant, jien l-ironija f'dan kollu, l-ironija li saqsejtni jekk ironiji kbar li aħna għandna dal-influss t-immigranti li b'ħidma enormi li qed issir qed innaqsuh għall-minimu possibbli. Ħafna minnhom qed imorru lura. Għall-minimu possibbli. Ngħidu għal qed imorru lura, qed tagħmlu imorru Lampedusa, qed imorru Sqallija, qed imorru. Anke qed irrelokaw. Hemm ħafna xogħol għax in-nies jaħsbu li kull individwu li qed jasal qed jeħelgħu hekk. Hemm ħafna rilokazzjoni. Hemm ħafna rilokazzjonijiet ukoll frott il-ħidma li għamilna ma' stati membri oħrajn tal-Unjoni Ewropea, mhix biżżejjed ir-rilokazzjoni li qegħdin għamlu ma biex niġi lura għal dal-episodju. Ġifieri aħna il-pajjiż li hu flimkien mat-Taljani l-aktar affettwat u għamilna mhux id-dmir tagħna ma lil mid-dmir tagħna u salvajna fuq li salvajna ħajjiet. Ikollok il-Gvern Danis li kull mandu dan huwa 27 persuna wakkosta kollox qed jivvintaw x'jagħmlu biex ma joħduhomx. Fl-SAR Tunezin kien. Imma l-bandiera tiegħu hija waħda Daniża. Mela allura bir-rispett kollu ma nista' qatt naqbel ma dak li saqsejti inti li għaliex għandna nkunu aħna li mmorru naħa tal-Awstralja. L-Awstralja għandhom policy differenti ħafna fuq l-immigrazzjoni. Iva, imma il-problema taf x'inhija, Andrew, il-problema hija li jien għandi
għandi pożizzjoni u fehma dwar l-immigrazzjoni fil-waqt li nifhem l-aspett umanitarju tagħha, imma nifhem ukoll il-Maltin, nifhem ukoll il-Maltin tal-Marsa, nifhem il-Maltin tal-Ħamrun, nifhem il-Maltin ferja soħra ta' pajjiżna illi għalihom iva l-immigrazzjoni irregolari hija pjaga. U fl-aħħar mill-aħħar jien Prim Ministru tal-Awċin u tal-Maltin u l-ewwel interess tiegħi huwa li nippreserva id-drittijiet tal-Maltin u l-Awċin. Sa mhux qed tgħid ninsew l-interess affarijiet oħrajn, imma il-każ tal-Etjen Maersk naħseb huwa l-ar eżempju li wieħed jista' jqajjem. U għal xiex insaqsijina l-Unjoni Ewropea, il-Kummissjoni Ewropea għada ma intervjenitx fih dan il-każ. Għaliex huwa mistenni li dejjem Malta trid terfa' l-pista. Dis-sena għamilna ħafna, Andrew. Dis-sena għamilna ħafna naqbdu l-istatistika ta' wissu. L-ar xahar jew wieħed mill-ar xhur għall-immigrazzjoni. Kumparat mas-sena li għaddiet kien hemm ħarġu iktar dajjes mill-Libja. And yet f'Malta daħlu biss terz ta' dak li daħal is-sena li għaddiet. F'Jannar u frar għax kellna sitwazzjoni politika kif kienet u l-immigrazzjoni ma kienx fl-ewwel focus tagħna, kellna 1000 wasla. Jannar u frar l-soltu ma jkollokx waslit, kemm 1000 wasla. U hemmhekk juri, jiena lija Jannar u frar u għawissu il-paragun, juri kemm verament bħala gvern x'input qawwi qegħdin nagħmlu meta ma konniex iffokati f'Jannar u frar minħabba raġunijiet l-oħrajn. U wieħed irid jieħu l-istok tal-iktar affarijiet kruċjali f'dak il-mument. Daħlu l-fruħ. Fawissu meta all hands on deck bija l-isfel inklużi all hands on deck u kulħadd tiffokat fuq din il-problema. Fl-iktar xahar li suppost daħlu naqsu għal terz, mhux b'terz, għal terz ta' dak li daħlu s-sena li għaddiet. Imma hija problema li jilli li l-ewwel wieħed ebda problema meta jieni u ma nibża minn ebda problema, ma di problema li teżawrini meta ta' kuljum filgħodu tqum fil-5 ta' filgħodu tiċċekkja il-mobile phone tara x'waslit xitlu hemm mixtut Libiċu l-fejn sejrin u xlejn Lampedusa u xlejn Sqallija u xlejna. Fis-sigħat ma niddeqx ngħid il-ġimgħa li għaddiet meta kellna il-każ tal-Louise nsejt l-isem tal-bastiment, eżatt, fis-sija ta' filgħodu jien direttament dħalt jien fiha mal-brigadier qed naraw kif dak id-dajsa li kien hemm mal-190 immigrant ma daħlitx Malta, irnexxielna. Ħadd pjaċir imma teżawrik. Tqum is-sibt filgħodu kmieni terġa' bl-istess problema. Ma jiena ma narahomx statistika biss nara l-persuni. Ma nara l-Maltin u l-Awċin ukoll. Imma jiena naħseb li inti meta tajt li inti Prim Ministru, ma naħsibx qed tkun fer fuq hekk innifsek Prim Ministru. X'ma naħsibx inti l-Prim Ministru tal-Maltin u l-Awċin biss. Inti l-Prim Ministru ta' kull min jgħix hawnhekk, tar-refuġjati, tal-ħafna barranin li ġebnihom hawnhekk biex iservuna, pereżempju biex jaħslunna l-anzjani u biex fil-kew, inti l-Prim Ministru ta' kulħadd. Ma naħsibx hija korretta li naħsibx li affer fuqek, għax naf li m'intix hekk, inti l-Prim Ministru ta' kulħadd, ta' min għandu bżonn lajnuna. Qed impoġġuha ftit differenti. Għandhom id-dritt dak is-27 ruħ li jidħlu f'Malta, ir-risposta hija le. Kieku kellhom id-dritt, nasal naqbel ma dak li għat li inti, m'għandhomx id-dritt. Il-prostituzzjoni tisir ħafna diskussjoni fuq il-prostituzzjoni. Inti tappoġġja l-leġiżlazzjoni tal-prostituzzjoni, ġifieri qed ngħidu aħna li aħna se jibda jkollna il-briedel regolarizzati, mela spjegalix, se jkollna l-briedel regolarizzati, se ninsew li mara għax ħafna drabi huma nisa, in-nisa se jkunu sottomessi għall-annimaliżmu għalli hija fl-opinjoni tiegħi tal-irġiel għax nafu li l-prostituzzjoni ma tkunx casual sex u hija mmorru, imma jkun hemm ħafna esigenz ħafna domanda ta' xi jkunu jridu fil-prostituzzjoni u xi ħsara ssir anke fuq il-mara, hemm bżonn nitlu fid-dettall għax kulħadd se jifhimni. U għalija hemm periklu kbir li tista' tinstiga aktar traffikar ta' nisa l-pożizzjoni tiegħek. Ma nikklassifikaħiex bħala problema bħala distinzjoni bejn nisa u rġiela. ċef ikollok ċirkostanza fejn ikollok raġel li jaqa' fil-problema sewa. Diġà din il-ġimgħa aktar kmieni ġejt mistoqsi meta l-estate mill-meeting li kelli mal-Kamra tal-Kummerċ, jiena kontra li f'pajjiżna jinfetħu l-briedel, dik hija pożizzjoni ċara, però sa minn snin ilu fil-verità ili nitkellem dwar l-anomalija li tqajt magħha. Jew ċirkostanza diffiċli. Meta kont qed nagħmel xogħol pro bono bħala avukat tal-Caritas u kienu għaddew li każ ta' mara li kellha tifla ta' madwar jidhirli 12 sena jekk min issejjer żball, illi kellha qudiema anzi ngħatat żewġ pieni, żewġ sentenzi fl-istess ġurnata. Waħda minnhom il-qorti rrikonoxxiet li rriformat ruħha u tagħta dik li tissejjaħ libertà kundizzjonata, ġifieri l-qorti teħilsek basta ma tagħmilx reat ieħor f'tant żmien. Fl-istess ġurnata maġistrat differenti tikkundanna 9 xhur priġunerija effettivi.
U xogħol li kien allura li nippreżenta l-appell mbagħad. Meta saqsejta, għalt li jien hekk naf, din il-ħajja li naf minn ċkuniti. Min mindu kelli t-tifla tarbija, it-tifla kienet iżgħar minn 12 sena, jekk nisser żball. Però mhux daqstant importanti, hi kienet fil-ħajja tal-prostituzzjoni sa minn tifla. Ma kienx taf aħjar, dak Għażla konxja. Issa, aħna illum qegħdin ngħidu li dik il-persuna xtlajja tal-skop ta' prostituzzjoni għandha tintbagħat il-ħabs. Niddikriminalizzaw, le. Ejn niddiskutu qabel ngħidu awtomatikament niddikriminalizzaw. Jiena li nixtieq li dik il-mara ħadd ma minħabba problema soċjali isib ruħu f'din is-sitwazzjoni li għax inti ma tafx ħajja aħjar u rriformajt lilek innifsek u għandek tifla. Ikollok tmur tagħmel 9 xhur priġunerija, ma nemminx li l-priġunerija f'każ bħal daktejn. Li nmorru għall-bridel hija xi ħaġa li ma toġobni xejn u definittivament mhijiex fil-pjaniti. Ma rridx nara li mhijiex il-viżjoni li jien għandi għal Malta li Malta mingħajr ma nikkundanna x'jagħmlu pajjiżi oħrajn, ma mhijiex il-viżjoni li għandi jien għal Malta tas-sena 2020 il-qudiem. Qed nagħmlu. Elezzjoni kap tal-Partit Nazzjonalista, inti qed tinkjom ftit għax għaddejn bil-pandemija u bil-problemi u dawn moħħhom biex ibidlu il-Mexxej u għandek sa ċertu punt għandek raġun. Ġifieri biżu themselves aktar milli ma dak li għandu bżonn il-pajjiż u kellu bżonn iġibu their house in order għaliex l-oppożizzjoni hija struttura importanti naqblu fuq dak. Però issa is-surveys anke llum qed jarġgħu juru li jekk jitla Bernard kif hemm l-indikazzjoni dan jista' jagħmel impatt pożittiv fuq il-Partit Nazzjonalista. Jista' tkun raġuni għalfejn inti ssejjaħ elezzjoni fil-iktar krija? Definittivament li l-għażla tad-data li fiha l-pajjiż se jmur għall-elezzjoni mhux se tkun kundizzjonata b'min ikun kap tal-Partit Nazzjonalista. L-impenn tiegħi huwa li nibqa' naħdem kif qiegħed bħalissa flimkien mal-bqija tal-kabinett, mument li bla preċedent tal-pajjiżna fejn urejna kemm aħna verament gvern iffukat. Mhux gvern li għamilna kollox b'mod perfett, imma li żgur huwa partikolarment minn Marzu s'issa mindu kellna l-pandemija mxejna b'mod prammatiku, kellna handling effiċjenti tas-sitwazzjoni li inkwetani imma biex ma tantx nix noqgħod niddiskuti l-Partit Nazzjonalista li ngħid kif attinti huwa li f'mument fejn il-pajjiż kellu bżonn l-oppożizzjoni tiġbed l-istess ħabel tal-gvern sab oppożizzjoni diżintegrata flokettejn lil pajjiż medija ħolqot kontest ta' leadership f'nofs pandemija, dik xi ħaġa li l-poplu ma naħsibx li ser jinsiha, però llum qed naraw stampa ta' żewġ kontestanti li tinkwetani. Illum qed naraw żewġ kontestanti li għandhom problema komuni. Problema komuni fil-każ tgħidri indelija illi la issa għaddejja mill-2017. U Bernard Grek dak li qed naqraw dalgħodu, il-kwistjoni tat-taxxa immiktar minn hekk. Id-diffikultajiet finanzjarji personali tagħhom. U din hija xi ħaġa li verament inkwetani. Għaliex inti tmur biex tidħol fil-ħajja pubblika kap tal-oppożizzjoni prospettiv Prim Ministru tal-pajjiż, meta għandek diffikultajiet finanzjarji, l-inqas ħaġa li għandek bżonn biex tmexxi pajjiż hija li inti tkun embroiled f'diffikultajiet finanzjarji personali u li l-politika tara bħala s-soluzzjoni tiegħek għal problemi personali. U huwa sogru kbir Andrew dak għaliex li inti tkun f'karga nista' ngħid jiena il-pis tad-deċiżjonijiet li jkollok bħala Prim Ministru. Kieku jien kelli nara din il-kariga biex insolvi il-problemi finanzjarji personali tiegħi tiġi f'sitwazzjoni perikoluża immens li tinduċi kal żbalji li jkissru lil pajjiż. Fuq kollox jiena din ir-responsabilità li inti ħalli ngħid dak rapportat huwa minnu ngħidu li huwa minnu. S'issa ma ġiex miċħud. Li jkollok tax defaulter għal tant snin. Li inti m'intix kapaċi timmaneġja l-affarijiet personali tiegħek tal-familja tiegħek u taspira li tmexxi 500,000 ruħ pajjiż. Dan huwa l-ġudizzju li jrid jagħmel il-poplu. Però li l-politiċi għandhom problemi jew imqarqxin daqsxejn fuq il-fejtlu flus u taxxa u kontijiet u dan kollu mhumiex dawn it-tnejn biss imma naħseb għandkom bżonn tagħtuhom crash course. X'viżjoni għandna għall-pajjiż u jiddependi mbagħad fl-aħħar mill-aħħar mir-responsabbiltà tal-individwu. Fl-aħħar mill-aħħar hija deċiżjoni għażla tal-individwu fuq kollox innuqqas ta' awtentiċità li hemm fiż-żewġ kandidati li jipproġettaw lilhom innifshom bħala li huma mod. Imma fil-verità minn dak li qed naraw huma l-oppost ta' dak li qed jipproġettaw ruħhom. Jiena ħanħares lejja, jiena ta' fejqiet miegħi. Hemm affarijiet li tista' tikkritikani, hemm affarijiet li tista' tgħid se tagħmilhom aħjar, se tagħmilhom ħafna aħjar, naċċetta l-kritika, imma almenu
mhux għalmenu li naħseb iktar ħaġa importanti, taf fejn qiegħed miegħi. Il-leġislatura se ssir kollha se tingħala se ssir jew kellha għax hemm storja bejn tal-papa tiegħek jekk tiftakar ukoll. Ovvjament you're a different person imma se ssir il-leġislatura kollha. Kif jista' jkun Partit Laburista jarġa' ma jispiċċax leġislatura. L-istorja tal-papa tiegħi x'għandha x'jaqsam din id-deċiżjoni. Moġek, le, qed ngħidlek, naħseb tħoss inti li tajt isma' għandek you make sure illi talqa l-leġislatura. Ma fimx in-nies bejn dak li saqsejtni u jekk hux se nagħmel il-leġislatura jew le. Il-deċiżjoni. Id-deċiżjoni. Id-deċiżjoni. Ħalli wieġbek. Id-deċiżjoni. Ma fimt. In-nies ma fimx, id-domanda fimta u ħanweġibha mill-ewwel ma tix diffikultà weġibha. Għadek avukat tajjeb. U politiku ftit aħjar. M'hemmx self-praise, m'hemmx dubju. Jekk xi ħaġa u nemmen fiha ħafna li tajjeb li nkunu ftit leġġeri wkoll fid-diskussjoni li nkunu humli fuq kollox ma' xulxin. Id-deċiżjoni dwar meta l-pajjiż se jmur għall-elezzjoni ġenerali tittieħed skont l-interess nazzjonali. Jiena nirringrazzjak, Prim Ministru, grazzi ħafna. Neħu l-opportunità wkoll, forsi ma nafx nistednek jiena mill-ġimgħa dieħla se nibda programm fuq 103 Hearts, molti forsi jkollna l-opportunità inkompli għax kien fadal ħafna x'insaqsik. Jiena nirringrazzjak tal-ħidma tiegħek, nirringrazzjak tal-gordjalità u tal-availability tiegħek. Illum stess jiena wasal li messaġġ ta' xi ħadd li kellu bżonn għajnuna u inti intervjenejt b'mod immedjat. Ġifieri naf li inti għadek viċin ħafna in-nies u nittama li tibqa' hekk. Jiena nirringrazzjakom.